Min nies għan-nies, dan kien il-messaġġ tal-kandidata Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Claudette Abela Baldacchino f'attività fil-bidu tal-kampanja elettorali tagħha. F'din l-attività bis-sem ta' persuni li ħadmu fil-qrib magħha matul is-snin kien immarkat kif Abela Baldacchino hija attivista b'valuri sodi li dejjem kienet hemm. Dan sa minn żmien il-Partit Laburista fl-oppożizzjoni u fil-mezzi tax-xandir tiegħu għall-involviment kbir fil-kunsilli lokali u l-ħidma soċjali. F'kull każ Abela Baldacchino qalet li dejjem kienet hemm man-nies. Kien għalhekk li l-kandidata Laburista qalet kif il-kampanja tagħha se tibqa' tkun iffukata minn nies għan-nies. X'inhi l-politika? Il-politika hija min-nies għan-nies. Nisma' lilkom, narbel, naġixxi u iva lesta li nkun il-vuċi tagħkom fil-Parlament Ewropew. Abela Baldacchino li għom ta' tewmin tkellmet ukoll dwar kif il-progress soċjali irid ikun wieħed li jolqot lil kulħadd fejn kulħadd irid ikollu l-opportunità li jimxi l qudiem. F'dan il-kuntest tkellmet dwar l-attiviżmu tagħha biex aktar persuni jkunu jistgħu jibnu familja f'pajjiżna u l-ħtieġa ta' servizzi li jgħinu lil dawn il-familji. Mill-esperjenza ta' tkellmet dwar kif għandhom ikunu ejjuna l-familji inkluż dawk li qed irabbu. Hawn irreferiet għal servizzi mifruxa li saħħaħ Gvern Laburista u li fis-snin ġejjin għandhom jibqgħu jkunu sostnuti u mifruxa frott it-tkabbir ekonomiku. Abela Baldacchino enfasizzat li se tibqa' tisħaq fuq il-ġustizzja soċjali mhux l-inqas mal-pensjonanti li gawdew minn żidiet fil-pensjonijiet iżda wkoll proġetti li joffrewlhom wens. Abela Baldacchino għandha esperjenza politika twila u servit anke fil-Parlament Ewropew.